110 familji Bormliżi se jibbenefikaw minn manutenzjoni f'20 blokka ta' appartamenti tal-akkomodazzjoni soċjali. Ix-xogħol jinkludi tisbieħ fi 17 blokka b'investiment ta' 78,000 euro u li minnhom se jibbenefikaw 89 familja. Fi 3 oqsma ta' djar oħra se jiġi installat lift għall-aċċessibilità aħjar għar-residenti li jgħixu fihom. F'konferenza tal-aħbarijiet quddiem waħda mill-binjiet f'Bormla, is-Segretarju Parlamentari għall-Akkomodazzjoni Soċjali Rodrik Galdes qal dan ix-xogħol qed itejjeb il-livell tal-għajxin ta' mijiet ta' familji li jgħixu fl-oqsma ta' djar f'Malta u Għawdex. Dan juri biċċar anke l-impenn tagħna li lokalità bħal Mija Bormla li hemm miżawda b'housing soċjali minħabba li kienet soffrit ħsara kbira fil-gwerra allura imbena ħafna bini ta' housing soċjali dak iż-żmien, allura dawna rridu nindukrawhom, nieħdu ħsiebhom u nsaħħu l-istokk eżistenti li għandna f'din il-lokalità. Is-Sindku ta' Bormla Alison Zarafa Ċivelli qalet li bil-kollaborazzjoni bejn l-Awtorità ta' Djar flimkien mal-Kunsill Lokali ta' Bormla ħadmu id fit sabiex itejbu l-kwalità tal-ħajja għar-residenti Bormliżi. Huwa ta' pjaċir għalina li bħala Kunsill Lokali ta' Bormla ħdimna sew u ħdimna id fit kemm mas-Segretarjat u mal-Awtorità ta' Djar sabiex il-residenti tagħna li jgħixu f'dawn il-housing estates f'dawn il-blokok jgħixu ħajja aħjar, ħajja aktar komda f'ambjent sabiħ. Is-Segretarju Parlamentari Silvio Parnis qal li l-għażla tax-xogħlijiet se tkun fidejn ir-residenti li jgħixu f'dawn l-oqsma ta' djar. Ix-xogħlijiet jinkludu bdil ta' madum imkisser, puġġamani ġodda u xogħol ta' żeba' fost oħrajn. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.